Għarajt, mela minn ħafna żminijiet ilu nsemmilek il-ċali kutajjar, big boy ta' kottonera li kien sfortunatament fil-ring. Illum hawn assoċjazzjonijiet fil-pajjiż li jkunu maqudiem assoċjazzjonijiet mondjali, dawn ikunu l-UEFA u l-FIFA, per eżempju, kien semmu l-futbol. Aħna fil-boxing ngħidulhom il-European Boxing Union u l-World Boxing Council. Dawn huma nies li għandhom set standard li qegħdin dejjem nippruvaw navvanzaw biex nissalvagwardjaw is-saħħa mhux kemm fiżikali ma anke saħħa mentali ta' dak l-atleta. Dak l-atleta huwa esposta numru ta' daqqiet, u infatti nistgħu nitkellmu l-qudiem fuq ċertu riċerka li nixtiequ nagħmlu aħna, imma fir-rigward ta' dal-każ, għalhekk huwa importanti u għalhekk huwa bżonn news li ikunu jafu u jsegu mod regolamenti ħfief bħal scan tal-moħħ, per eżempju. Aħna mal-aqda tagħna biex inkunu affiljati fuq livell mondjali u fuq livell Ewropej, inti tiġi tagħmel MRI. Dan ifisser li tkun CD fl-aħħar mill-aħħar li moħħok inti kun jista' jaqsamulek slices kif trid fuq il-computer u tara inti indettal jekk hemm xi vina rqiqa li qiegħda tisipja id-dem. Fil-każ ta' dal-Afrikan xi ġralu. Minħabba nuqqasijiet ta' dawn l-iskens, minħabba nuqqasijiet ta' standard fl-Afrika u mhux magħna l-Ewropa, dal-fighter xi ħin jew ieħor qabel il-fight dit vina tqattar id-dem ġo moħħu. Dak li jiġri mbagħad għax moħħok jgħid inti ġab biċċa plastik iżomm il-moħħ moist, niedi, tibda titfa' l-pressure fuq il-laħam tal-moħħ against il-borza. Allura issa għandek xi ħaġa fiżikament qed tmiss moħħok. U meta kien hemm reaction tal-chemicals f'moħħ dak il-fighter, meta hu kien qed jirbaħ mod li waqqa l-avversarju tiegħu fuq il-canvas, a change of reactions ma beġġiex jirraġuna sew. Infatti, dak il-fighter aħna tlifnih jumejn wara, hekk kif ma kienx hemm standards biżejjed wara il-fight li dil-vina baqgħet titrikilja qiddem u sa fl-aħħar daħluh f'koma sa kemm raw ġara imma ma kienx biżejjed, kien għadda wisħin bejn il-ġlieda, bejn l-inġiri u dak l-intervent mediku. Ovvjament il-każ seħħ ferm il-bogħod, però l-effett rajni hom li anke fuq il-medja kif ngħidu faċli persuna li tikkummenta u tgħid li ilhom li jgħidu bħala awdjenza li mhuwiex sport li nieħdu pjaċir għax jista' jinkludi ċertu injuries anke fatali. Bħala Malta Association, x'beħsiba tagħmel biex tkompli s-segwi mill-qrib dan l-inċident u ovvjament tagħti s-sej tagħha anke fuq livell internazzjonali. Mela, naqa' twila r-risposta, ma jena qtawa biċċiet kemm jista' jkun. L-Assoċjazzjoni tal-Boxing Maltija da kif rebħet l-unur li tiħħostja li ġibgħu Malta is-37 pajjiż li jinsabu fil-European Boxing Union li huwa sottokumitat tal-FIFA li ngħidu l-World Boxing Council. Il-World Boxing Council huwa dak il-persuna bħal Muhammad Ali, bħal Tyson, jew illum il-ġurnata Tyson Fury jew Deontay qabel, iċ-ċunturin l-aħdar bid-deb. Dak huwa top. Hemm ħafna oħrajn, hemm tliet oħra, imma dak huwa top, dak huwa l-kunsill, l-ogħla entità li hemm fil-boxing. Din l-assoċjazzjoni trid tirkeb fuqha b'tali mod li trid tkun driving force fost ħabna l-Ewropej biex min issa sa meta jiġi l-Kungress ta' Malta bħal dan żmien sena, aħna nkunu revidejna, jew nkunu dik il-forza tiddrajvja ir-revision tal-standards medicals li hemm proċeduri li jgħidlek wieħed jista' ikollu liċenzja jew le, dak għandu jiġi revodut. Aħna tinsibu u grazzi għal ħabib tiegħi kien kont qiegħed f'intervju ieħor u semmili u tħanna fuqha u tkellimna u huwa suġġett issa. Is-CTE huwa chronic traumatic emfatija li bid-daqqiet tal-ballun tal-futbol pereżempju mhuwiex tajjeb u jinsibuha fil-midfielders u jsibuha fid-defens fejn da. Imma li rajt jien l-effetti huma ħafna ikbar fil-boxing. Ej ngħidu kif inhi, inti wieħed qed jagħti daqqa ta' pon lilieħor fin-nofs ta' wiċċu, eh? Jekk joltu eżatt dik mhux daqqa ikbar minn ballu.
Allora, dawn għaw studji għawek edin jajdu, mod partikolarment l-Amerika, imma ma nix naqbel ma l-Amerika għax għandhom ħafna iżjed nies. Nixtieq u li jsir għawek fl-Ewropa, f'tal-Kungress, li naraw naqra din eżatt x'inhi u aħna fl-Ewropa x'inhu ma l-istatistiki tagħna. Once li aħna nkunu nafu l-istatistiki tagħna x'inhu ma, it-tobba l-professuri u mbagħad jidhru jgwidaw lilna l-assoċjazzjonijiet biex aħna fuq livell internazzjonali imbidlu l-istandards tagħna. Għax mhuwiex fair li inti tidħol ġoġ lieda u m'hemm ħadd responsabbli. Ejja ngħidu tal-għadha l-Afrikan. Min hu responsabbli? L-għaqda internazzjonali li ħarġet ittieklu? L-għaqda lokali li ma kellix l-istandards? Minu? Min ħajitnu dat tifel? Min ħajittieħ dak li jistħoqlu? Il-familja f'qira? Min ħajmantnija issa? Dawk li rridu nagħmlu. U għana fl-Europa din rridu narawha issa qabel ma jkun too late.